ħafna drabi mhux hekk aħna nitilqu blidija illi t-tfal tista' ġġibhom kif trid u meta trid. Imma l-esperjenza tallimna li mhux hekk. L-esperjenza tallimna li t-tfal li t-tarbija idon ir-rigal. Ir-rigal tal-Alla, rigal tal-Ħallieq. Hekk kemm hu veru is-Salm 118-117 kemm tistgħu titolbuh il-mulej jinseċ fik, qiegħed jinseċ fik ħajja. Kif niseċ lilek, kif niseċ lili fil-ġuf ta' ommi, mingħajr ma kont naf. Mingħajr ma kont taf. Intom li qed tistenna, int sempliċiment tista' tagħmel ħaġa waħda biss. Timmeravilja ruħek u tosserva dak li qiegħed jiġri fik. Illi m'intix proprjetarju, m'intix proprjetarja ta' dak li qiegħed jiġri fik. Tista' biss tirringrazzja kontinwament. Tista' biss tħoss li qed tiġri xi ħaġa fik li m'għandekx kontroll fuqha, li hija wisq ikbar minnek. Kemm sabiħa din l-esperjenza.